Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U til-eżis l-lum edin nofru dil-Quddisa għal-Ruħ Pawlu u Salvina Azzopardi. Edin inkomplu wkoll l-erbat bitħejja l-festa tal-Assunta billum il-ħsieb ser nagħmlu fuq imbierek il-frott tal-ġuftijek. Illum il-Knisja f'Malta qiegħda tagħmel ukoll it-tifkira tal-Qaddis Malti il-Beatu Nazju Falzon. Walek biex nitħejju tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li tiftaħ dirajk lill-midinbin u taħfrilhom, mulej ħniena. Int ir-raj it-tajjeb li tara fin-nax tiegħek, Kristu ħniena. Int li dejjem tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox, intajtna lill-Beatu Nazju Falzon bħala katekist ħabbriki fil-Knisja tiegħek. Għamel li bil-għajnuna tat-talb tiegħu għalina, aħna dejjem nitħeġġu fit-tagħlim nisrani biex insiru nafuk aktar u nikbru fl-imħabba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaldan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Amos. Fittxu l-ġid u mhux id-deni. Jekk tridu tgħixu, il-mulej Alla tal-eżerċiti ikun magħkom bħalma qedtu. Obodu d-deni u ħobbu l-ġid. Saħħu l-ġustizzja bib il-belt. U mulej Alla tal-eżerċiti għandu mnejn neħen għal-bdar Ġuseppi. Il-festi tagħkom sirt nobodhom u nistmerrhom. Ebda gost ma nsib fil-laqat tagħhom. Meta tresquli quddiem l-offerti tal-ħruq u s-sakrifiċċji tagħkom ma jogħġbunix. U anqas biss inħares l-offerti taslim tal-bejjem imsemna tagħkom. Warbu minni l-ajat tal-għana tagħkom. Ma rridx nisma' bid-daq tal-arpi tagħkom. Ħallu l-ġustizzja tgergel bħall-ilma u s-sewwa bħall-wied ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali ngħidu lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Isma' poplu tiegħi għax se nitkellem. Iżrael, għax ma nixedx kontrik. Jiena Alla tiegħek flimkien, kull min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ma nċanfrikx għas-sakrifiċċji tiegħek, il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Ma neħtieġ ebda oġol minn tiegħek, jew gidiem mill-imrieħel tiegħek flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Għax tiegħi huma l-bejjem tax-xari, elf huma l-bejjem fuq l-għoljiet tiegħi. Jiena narra fit-tjur kollha tal-ajru taħt għajnejja kull ma jimxu fir-raba flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Li kont bil-ġuħ mhux se ngħid lilek għax tiegħi l-art u kull ma fiha. Huwa jien se niekol laħam il-gniedes jew nixrob id-demm tal-tgħidin flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u iżżomm fuq xuftejk il-patt tiegħi? Int li tobgħod u twiddeb u ma tixħidx klimi wara darek flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Inqumu bil-wieqfa.
għaxritu il-missier bil-dimla bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejqa tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu wasal ix-xagħat ieħor fil-pajjiż tal-Gadarin u tnejn min-nies maħkumin mix-xitan ħarġu mill-oqbra u resqu fuqu. Kienu qliel wisq. Ħadd ma kien jista' jgħaddi bihom minn dik it-triq. Winfexxew jgħidu u jgħidu, aħna x'għandna x'naqsmu bin Alla. Ġejn tawn biex taħqarna qabel iż-żmien. Mela ftit il-bogħod minnhom kien hemm merħla kbira ta' ħnieżer tira. Ix-xjaten talbu ħafna lil Ġesu qalulu, jekk toħroġna ibatna fil-merħla tal-ħnieżer. Morru qalilhom. Imbagħad ħarġu u daħlu fil-ħnieżer. U l-merħla kollha inxteħtet mill-logħli tax-xaqliba għal ġol baħar u nqerdet fl-ilma. Ir-rgħajja ħarbu u marru mill-belt ixerdu l-aħbar ta' kull ma kienu għadda minn l-għala li mxajtna. U l-belt ħarġet biħġara għal ħdejn Ġesu u kif rawħ bdew jitolbu ħafna biex jibqa' sejjer il-barra minn pajjiżhom. Il-kelma tal-mulej. Hekk f'din il-mixja li qegħdin nagħmlu din is-sena fl-erbat bitħija l-festa tal-Assunta, qegħdin naraw flimkien biċċa biċċa it-talba taslima. U illum wasalna l-frażi imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. X'kien il-ġuf ta' Marija? Marija bħala mara, bħala il-ġuf tagħha kien bħal ta' kull lest li jilqa' fih il-ħajja. U f'din il-ġuf ta' Marija imbagħad din il-ħajja kienet tal-istess ħallieq. U mill-bidunet tal-Knisja l-Padri ifaħru ħafna l dan il-ġuf fil-fatt l-istess Eliżabetta x'qaltilha imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Issa dan il-ġuf u l-frott tiegħu ifakkarna f'kull ġuf ieħor tad-dinja u fid-dinjità ta' kull persuna. Aħna li aħna maħluqin ġbija Alla, kull wieħed waħda minna, kull ġuf, kull persuna li titwieled għandha l-istess sagralità fuq l-istess livell ta' Ġesu. Għax aħna ġbija tiegħu u kull wieħed waħda minna aħna msejħin biex insiru ulied Alla. Issa dan il-ġuf isir ukoll il-ġuf tal-Knisja. Il-ġuf ta' Marija nxabħu ħafna mal-Knisja li wkoll għandha l-ġuf tagħha li minn ħdana aħna nsiru ulied. Nibdew mill-istess ma'mudija li iddaħħalna nistgħu ngħidu fil-Knisja. Li ma' Knisja l-ġuf tagħha jipproduċi wkoll ulied li jkunu ta' xhieda. Hekk kif għedna fil-bidu tal-Qudiesa, illum qed infakru it-tifkira tal-Beat Ignazju Falzon. Bniedem Malti bħalna li kien jgħix fi żmien l-Ingliżi u kien ikun in-naħa tal-belt kien hemm ħafna baħrin u dan billi qalbu kienet qrib ħafna ta' Ġesu u billi Ġesu kien importanti għalih, iddedika ħajtu biex jgħallem, biex jikkonverti lil dawn il-baħrin li kienu jkunu il-bogħod minn pajjiżhom.
Nafu x'jiġri miż-żgħażagħ meta jkunu u minn kulħadd meta ma jibqax fid-dar fil-post fejn kien ikun imdorri. Jisek xi tkun f'pajjiż ieħor tintelaq ftit aktar. U dan il-Beat Ignazju Falzon irnexxielu bis-sempliċità tiegħu jikkonverti ħafna nies bi wassalhom għand Kristu. U b'nies bħal Ignazju Falzon il-ġuf tal-Knisja baqa' ħaj u baqa' jkollu l-frott. Issa kull wieħed waħda minna aħna parti mill-Knisja. Ma nistgħux inħarsu lejn Ignazju Falzon u npoġġuh fuq xi pedestal. Dan ma kienx fuq pedestal, kien jiġri l-belt Malta man-nies mal-Baħrin, kien jinżel ix-xatt, kien jipprova jiltaqa' magħhom u jieħu kull opportunità biex in-nies li kienu ftit imbedin iqarribhom lejn Alla. U dan hu li jagħmel il-ġuf tal-Knisja jibqa' ħaj. Issa aħna qegħdin ngħixu f'ċirkustanza differenti. Sena ilu konna f'ċirkustanza fejn kien ikollna ħafna turisti u għalin huma opportunità. Bħalissa dawk foskom għawċin ħafna Maltin qed jiġu għawdex għal mistrieħ tagħhom. Kull wieħed waħda minna qed jgħix f'ċirkustanza partikolari li jinsab fija. Jekk tagħmel ġurnata fis-Santwarju ta' Pinu tintaqa' ma' kulħadd, minn persuna li tifraħ għax ser ikollhom tarbija wara li ilhom jippruvaw ħafna, għal persuna li forsi għadhom kemm qalula li għandha kanser tibda l-kimo jew li m'hemmx tama. Kull persuna mit-tfal iż-żgħar sal-kbar, mill-iktar persuna ferħana l-iktar persuna forsi qalba maqtuwa, il-mulej għandu pjan għal kull wieħed waħda minna. U dan il-pjan biex inwettquh normalment ma jkunx xi ħaġa l-bogħod minna. Min jgħidlek però jien inħoss li kelli mmur il-missjoni u qatt ma għamiltu, mhux qed nagħmel ir-rida tal-Alla f'ħajti. Dak il-ħsieb jista' jkun ukoll tentazzjoni għax il-mulej b'mod naturali isejħilna biex naqduh fil-post fejn inkunu. Dak hu l-ġuf tal-Knisja u rari li l-mulej jibgħat nagħmlu xi ħaġa l-bogħod mid-dar tagħna, dik ġieli tkun sejħa partikolari li min iħoss għandu jaħdem fuqha jimur għad-direzzjoni spiritwali imbagħad hemmhekk jekk tkun veru ġej minn Alla imbagħad jaġixxi. Però kif jgħid qaddis ieħor Charles de Foucauld u xtaq jagħmel ħafna missjoni kbira mar l-art imqazza. Però iċ-ċirkustanzi ta' żmienu ma ppermettewx li jagħmel evanġelizzazzjoni. U hemmhekk skopra l-missjoni tiegħu, dik li jgħidula l-ħajja l-moħbija ta' Ġesu li qgħad fi skiet jitlob u faħħar l-Alla u jitlob għan nies oħrajn u għalih innifsu faqda mal-mulej. Mena jew illum ispirati minn din il-kelma nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek u wkoll mis-sitwazzjoni attwali ta' Ignazju Falzon, ejjew nitolbu l-mulej li kull wieħed waħda minna jiskopri dejjem aktar is-sejħa partikolari tiegħu biex b'dan il-mod il-ġuf tal-Knisja ikompli jagħti l-frott. Il-ġuf tal-Knisja jista' jsir sterili jekk aħna kull wieħed waħda minna jgħix ħajja individwali għal rasu, però jista' jipproduċi ħafna wlied jekk kull wieħed waħda minna jfittex u jagħmel ir-rida tal-Alla għalih. U dan mhux biss għall-ġid tal-oħrajn, mhux biss għall-ġid tal-Knisja, imma wkoll għall-ġid tagħna nfusna. Għax jekk nagħmlu r-rida tal-Alla, il-qalb tagħna mbagħad tkun fil-paċi. Mela jew noqogħdu ftit fiskiet u nagħmlu din mistoqsija u ngħidulu mulej għal xiex qed issejjaħli, x'tixtieq minni. Normalment affarijiet żgħar. Ejjew nagħmlu mument ta' skiet u nħallu l-mulej jispirana f'qalbna. U jissa nqumu bil-wifqa biex irresqu t-talbit tagħna il-missierna tas-sema.
Ek nitolbuk mulej għal-Papa, għall-isqfijiet, għas-saċerdoti, mod speċjali għall-isqof il-maħtur il-ġdid Don Anton Tewma u għall-isqof Marju fil-bidu tal-missjoni tiegħu ġewwa Ruma. Nitolbu. Ejjew nitolbu għalina l-koll biex kull wieħed waħda minna bħal fuq l-eżempju ta' Nazju Falzon ma nibżgħu qatt ngħixu il-missjoni li Alla isejħilna għalija. Nitolbu. Jew nitolbu wkoll għall pellegrini kollha li jiġu jżuru dan is-santwarju b'mod speċjali fil-jum tal-Erba'. Ejjew nitolbu b'mod speċjali għal dawk li huma għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. Resqulek ukoll mis-sirħanin l dawk kollha li segwuna permezz ta' Radju Marija. Iqaf ma' dawk l-aktar li qegħdin ibatu. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbu li s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej din l-offerta li l-poplu qaddis tiegħek qiegħed jagħmillek fit-tifkira tal-Beatu Nazju u għamel li bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih qegħdin nieħdu sehem nagħtu eżempju tal-imħabba tiegħek. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U qabel ma tela s-sema, bat li d-dixxipli jgħalmu u jagħmdu lil ġnus kollha. Imnebbaħ minn dan il-kman ta' ibnek, il-Beatu Nazju għallem lil ħafna iħarsu dak kollu li ordnanna l-mulej Ġesu. U permezz tal-Magħmudija seħibhom mal-poplu qaddis tiegħek li hu l-Knisja, il-ġisem ta' Kristu, u t-Tempju tal-Ispirtu Santu għat-tifħir tal-erf tiegħek bla qies. Għalhekk aħna rraddulek ħajr u mal-anġlu l-qaddisin kollha intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati, ħal ħobb sradd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalġi ġrat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal:
ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, xandru bil-fehm il-qawmin tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġi tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jiena nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Pawlu u Salvina, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġġi tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. U Alla li tista' kollox għatina l-għajnuna permezz ta' din it-tqarbina mqazza li għamilna biex fuq l-eżempju tal-Beat Ignazju Falzon bil-qalb u bl-emil nagħtu xhieda tal-imħabba tal-aħwa u tad-dawl tal-verità bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.